Iż-żgħażagħ u l-istudenti għadhom jiffaċċjaw għatta sfidi biex jipparteċipaw fi programmi ta' mobilità. Għalhekk l-istrateġiji ta' mobilità u ta' internazzjonalizzazzjoni jeħtieġ jindirizzaw sfidi bħal dawn. Filwaqt li l-irdupjar tal-budget tal-Erasmus huwa pass tajjeb, aħna tinħeġġu biex inżidu l-budget eżistenti tal-Erasmus bit-tliet darbiet biex jgħin lill-istudenti żgħażagħ u nies sportivi jgħaddu din l-esperjenza pożittiva. Il-membru tal-Parlament Ewropew Francis Zamid-Dimek għamel dawn ir-rimarki waqt it-tnedija tal-pubblikazzjoni Bologna with Students' Eyes, illi tħares lejn diversi aspetti edukattivi, inkluż il-mobilità, il-kwalità tal-edukazzjoni, id-dimensjoni soċjali u l-finanzjar tal-edukazzjoni. Zamid-Dimek fakkar kif skont id-dokument tal-politika Bologna with Students' Eyes kien hemm progress minimu fl-Unjoni Ewropea fir-rigward tal-mobilità. Id-dokument jgħid li l-problemi rrappurtati fl-2012 għadhom qed jiġu ffaċċjati mill-istudenti u fakkar kif l-istudenti f'Malta għadhom qed jiffaċċjaw burokrazija u dewmien fil-fażi tal-applikazzjoni u r-rikonoxximent ta' studji mwettqa f'istituzzjonijiet edukattivi oħra. Aktar kmieni din il-ġimgħa waqt laqgħa tal-Kumitat tal-Kultura, l-Edukazzjoni, iż-żgħażagħ u l-Isport, Zamid-Dimek enfasizza l-ħtieġa li jiġi żgurat li l-budget tal-Erasmus jiżdied mill-inqas tliet darbiet. U żdied ukoll li l-programm jeħtieġ li jkun aktar inklusiv u l-involviment kellu jmur lil hinn mill-marka tal-edukazzjoni terzjarja attwalment assoċjata mal-Erasmus. F'dan ir-rigward huwa rrakkomanda żieda fil-finanzjament tal-isport peress li bosta żgħażagħ jirrelataw aktar mal-isports milli mal-qasam akademiku. U suġġerixxa wkoll li l-programm jeħtieġ li jimmira lejn gruppi vulnerabbli mhux biss dawk li joffru l-parteċipazzjoni fil-programm. Għal-budget fit-tul tal-Unjoni Ewropea 2021-2027, il-Kummissjoni Ewropea qed tipproponi li tirdoppja l-iffinanzjar għall-Erasmus għal 30 biljun euro li se jappoġġjaw sa 12 miljun ruħ f'dan il-perjodu, tliet darbiet daqs il-perjodu ta' finanzjament attwali.